Rabja u tħassib fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS għal mod kif l-ex-President tal-Partit Laburista Manuel Kuxkiri spiċċa jeddet lil ġurnalisti li issa imislilhom wara li l-Gvern ta' Roberta Bela diġà qaċċat il-programm Xarabank. Il-kumment ta' Kuxkiri sar bil-Barka ta' Kastilja u wara aktar minn 24 sija baqgħet ma ħarġet l-ebda kundanna għal dak li qal l-ex-President tal-Partit fuq l-istazzjon tar-Radju Laburista. Min jaħseb li ma nafx x'inhu għaddej fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS sejjer kompletament żbaljat. Nistennew iktar miżuri u deċiżjonijiet fi żmien li ġej. Iżda l-kumment ta' Manuel Kuxkiri qajjem rabja fil-Kamra tal-Aħbarijiet tal-PBS, speċjalment issa li din qed titmexxa minn Norma Saliba mart il-preżentatur Laburista Manuel Mikallef. Fil-fatt sorsi fih dan il-PBS qalu lil Net News li Saliba ħadet it-teddida ta' Manuel Kuxkiri das li kieku attak dirett kontrija. Dan anke fid-dawl tal-fatt li kif żvela Net News il-ġimgħa li għadda i oħrajn fil-Kamra tal-Aħbarijiet issa qed jippuntaw għal programm il-ġimgħa filgħaxija li jieħu post Xarabank. Minnaħa l-oħra, it-teddida tal-ex-President tal-Partit Laburista qed titqies bħala waħda li serraħ moħħ il-preżentatur fuq il-medja Laburista Karl Stanjo Navarra u daqs li kieku fetaħlu l-bib għal programm garantit fuq ix-xandir tal-Istat minn Ottubru li ġej. It-teddida ta' Kuxkiri fuq il-Kamra tal-Aħbarijiet ittieħdet minn Norma Saliba bħala kumment dispreċattiv. Jidher li qed tagħmel pressjoni mal-Prim Ministru Abela biex jikkontrolla u jalaq ħalq Kuxkiri filwaqt li qed tistaqsi kif jista' jkun dan għandu s-saħħa jiddeċidi x'jixxandar fuq il-PBS. Fl-istess waqt, is-sorsi qalu li kumment bħal dak ifisser ukoll aktar tensjoni fuq l-impjegati kollha tax-xandir tal-Istat.